Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-ewwel stazzjon. Ġesu kundannat għal-mewt. Nadorawk o Ġesu mberkuk għax b'salibek il-mewt tiegħek inti fdejtna. Jekk għal-mewt intbat Pilatu l-Sultan, Ġesu il-Messija, ejdli d-dlonk bla ma titnikker li ma kienet fih il-ħtija. Għax jekk dan li mawux ħati, bħala ħati u rejtu l-lut, għal dil-ħtija ek sabiħa li kont nista jien immut. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.